Ma noqogħdux niskużaw lil nfusna u nilagħbu minn nfusna u nikdbu lil nfusna li m'għandniex ħin. Għall-inqas inkunu sinċieri ma' nfusna u ngħidu l-verità. Ma nemnux. Nuqqas ta' fidi eżistijaj. Nuqqas ta' fidi għalhekk ma nitolbux. San Pawli jidilna wkoll aqbdu x-xabla tal-Ispirtu li l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija protezzjoni qawwija kontra Satana maħbubin tiegħi. Ġesu li x-xitan jipproteġi li nnifsu bil-kelma meta tantaħ fid-deżert. Jikwota l-kelma tal-Alla. Mekk aħna naqraw l-kelma tal-Alla fid-dar tagħna. Naqraw l-kelma tal-Alla fil-familji tagħna. Il-kelma tal-Alla eżistijaj. Naqraw ma nafx kemm kotba u imbarazz. Naraw ma nafx kemm il-soap opera u taħwit. Mbagħad il-kelma tal-Alla tarraxna liha ma naqrawiex. U jekk hemm mod nixtieq nissuġġerixxi kif naraw il-kelma tal-Alla rużarju. Ir-rużarju nista' nsejjaħlu x-xabla tal-Ispirtu eżistijaj. Għaliex ir-rużarju huwa talba biblika. Ir-rużarju huwa bħal dik ix-xabla li naraw f'idej San Mikil Arkanġlu li biha jitqabad ix-xitan. Ix-xabla tagħna hija l-kuruna tar-rużarju. Ir-rużarju maħbubin tiegħi aħna fih nimmeditaw il-Bibja, l-Vanġelu. Nitolbu bil-Bibja x'il-missierna da fil-Bibja u l-ewwel parti ta' Slima da fil-Bibja. Nimmeditaw il-Bibja x'il-ħajja ta' Ġesu edha kollha kemm fil-Bibja. Il-Vanġel huwa profondament talba biblika flimkien ma' Marija. U allura hemm bżonn eżisti naqbdu din ix-xabla flimkien b'mod sempliċi, nitolbu l-rużarju fil-familji tagħna. Ħalli bekkomna Marija tkun tista' tipproteġi maħbubin tiegħi l-familji tagħna. Il-Papa dar lejn il-Madonna meta kien Malta u d-dimixbija ta' Pino fuq il-Fosos bħala s-sultana tal-familja. Ejjew induru leha bħala s-sultana tal-familja u nitolbuha tipproteġi l-familja tagħna eżistijaj, tipproteġi s-żwiġijiet, tipproteġi l-Knisja minn dak li għaddejja minnu, tipproteġi s-saċerdoti bit-talba ta' rużarju. Sfortunatament hemm diversi anke fil-Knisja li ma jemnux din il-qawwa ta' din it-talba. Hija ħasra x'il-Knisja stess dejjem rakkomandata u anke l-Madonna fid-diritt tagħha tirrakkomandana din it-talba ta' rużarju minn aħna biex aħna nkunu supervi u ngħidu le. U hija gidba min jgħid aħjar titlob il-Bibja milli titlob mir-rużarju. Jekk nifhmu li rużarju huwa talba biblika mhix raġun li ngħidu nwarbu rużarju biex nitolbu bil-Bibja. Mhix raġuni, mhix vera, ma nifhmux allura talba ta' rużarju x'inhi. Naqraw x'għallem il-Papa Ġwanni Pawlu II fuq rużarju, naraw kemm enfasizza li huwa talba biblika. Saħansitra anke daħħal il-missieri tad-dawl 5 episodji mill-ħajja ta' Kristu fil-Vanġelu biex kopru nimmeditaw il-ħajja ta' Kristu kollha kemm hi fil-Vanġelu. Jew niskopru mill-ġdid maħbubin tiegħi hekk din l-importanza. San Pawli titolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb f'kull ħtieġa, issur bla ma tieqfu u jitolbu għal tiġiet tal-qaddisin kollha. Issur bla ma tieqfu għandna bżonn ħafna talb eżistijaj fiż-żwieġ fil-familja. Għax jekk nipproteġu żwieġ u l-familja nkunu qed nipproteġu l-Knisja u s-soċjetà tagħna. Jalla llum il-mulej jiftaħlek moħħok qalbek għal din il-kelma tiegħu. Mhux biex tgħid naqbel u ma naqbilx, imma biex tagħmel xi ħaġa dwar dil-kelma lil mulej Ġesu tagħna llum. Jallomna Marija tħarisna u tipproġeġi iż-żwiġijiet u l-familji kollha tagħna. Jekk nagħmlu dan eżistijaj.